Fit-tieni kwart ta' din is-sena jiġifieri bejn April u Ġunju Malta kellha fost l-ikbar żidiet fl-att ta' ħaddiema minn fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea meta mqabbel mal-ewwel kwart tas-sena. Pajjiżna fil-fatt irreġistra żieda ta' 0.6% fir-rata tal-impjiegi. Dan ħareġ minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Jirriżulta li r-rata tal-impjiegi ta' pajjiżna mhux biss tisboq ir-rata tal-medja tal-Unjoni Ewropea li hija ta' 0.3% iżda hija d-doppju. Minn din l-istatistika ħareġ il-5 pajjiżi kellhom tnaqqis fir-rata tal-impjiegi meta tqabbel it-tieni kwart tas-sena mal-ewwel kwart tas-sena. Dawn huma il-Portugal, Ċipru, il-Lussemburgu, il-Belġju u l-Kroazja. Intant statistika oħra, din id-darba tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ikkonfermat ir-rekord storiku ta' pajjiżna fir-rata tal-qatt. F'Awwissu li għadda ir-rata tal-qatt f'pajjiżna kienet ta' 2.9%. Din ir-rata baqgħet waħda stabbli meta mqabbla max-xahar ta' qabel jiġifieri Lulju. Fi żmien sena ir-rata tal-qatt f'Malta naqset b'0.4%. F'Awwissu s-sena l-oħra ir-rata tal-qatt kienet ta' 3.3%. Fi żmien 12-il xahar ir-rata tal-qatt naqset kemm fl-irġiel kif ukoll fin-nisa. Ir-rata tal-qatt fl-irġiel naqset b'0.6% filwaqt li r-rata tal-qatt tan-nisa f'dan il-perjodu naqset b'0.2%.